Id-deputat nazzjonalista Beppe Feneka-Adami akkuża lill gvern Laburista bix-xiri tal-voti. Id-deputat tal-establishment u wieħed miż-żwiemel ewlenin li ħadem qatih kontra vot demokratiku biex jitqaċċat l-ex kap Adrien Delija għal dan fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Dan ftit jiem biss wara li l-Partit Nazzjonalista tilef elezzjoni ġenerali bl-akbar distak mill-indipendenza lil hawn. Fil-fatt Beppe Feneka-Adami qal kif il-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel tiegħu l-ġlieda dwar l-użu tal-finanzjament tal-partiti. Ġifiri, nemmen li iva din il-leġislatura il-Partit Nazzjonalista irid jagħmel waħda mill-prioritajiet tiegħu il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Konvenjentament Beppe Feneka-Adami naqas milli jsemmi l-iskema sigrita ta' ċedoli, skema ta' self sigrit li permess tagħha l-Partit Nazzjonalista daħħal flus baxx mingħajr ma jikxef l-identità ta' dawk li jkunu tawh il-flus. Feneka-Adami fil-fatt mod dirett tenna li l-Partit Laburista xtara r-rebħa fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet madankollu nesa kif kien taħt Gvern Nazzjonalista li nkixfu email skandalużi dwar ingaġġi fil-waste surf bil-perċimes ikun dak li kien lit il-lemenija ta' Bernard Grech Ray Bezzina li dak iż-żmien kien Chief of Staff tal-Ministru George Pullicino. Emails li kixfu wkoll kif kien Beppe Feneka-Adami nnifsu li kien kellem il-kap eżekuttiv tal-waste surf ta' dak iż-żmien Vincent Magri biex jingaġġa persuni partikolari. Dan il-passat ikkolorit tal-Partit Nazzjonalista u Beppe Feneka-Adami madankollu ma waqqafx lid-deputat ewlieni tal-establishment milli jgħid hekk. Huwa obbligu tal-Partit Nazzjonalista minn issa ngħid mhux 5 snin oħra, mhux dejliet elezzjoni, illi nindirizzaw bil-mezzi kollha fi issa nistgħu nagħmlu diskussjonijiet kbar ta' x'għandhom isiru x'huma l-mezzi kollha li għandna biex naraw kif nistgħu nindirizzaw din il-problema tax-xiri tal-voti. Intant Beppe Feneka-Adami kompla bil-kampanja tal-establishment biex jagħti imbuttatura lil kap Bernard Grech biex iżomm postu fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja riżultat elettorali diżastruż li ġara fl-istess Partit Nazzjonalista. Kenna kap tal-partit li fil-ferma tiegħi performja tajjeb ħafna il-kap elettorali.